sabiħ li fdel l-isħab imtaqqal biex tara dl-amżażuħ għajnek tal-laqom kemmu sabiħ li torqot u tistemba u tibqa tara dlam għal-kem tiftaħom ħsir kemmu sabiħ li tix u tajjex darba fin wieħed biss ġoħin li ma jafx temma kemmu sabiħ li tgħix żagħżugħ għal dejjem għax huwa żmien li jisraq kull ma ħsibt ħalli għax-xemx fitluħa bħal finżula issibek tmelles riħ iġbarijiet ħalli il-qamar jilab mal-iżbula tal-qamħa li trid tmut biex trot ħajjiet kemmu sabiħ li titla l-ċaċet kollha u tinżel fl-idlamwiet f'qiegħan moħbija kemmu sabiħ li minsi tkun mill-folla u ismek isir wen sal qalbek biss. Sinjuri, rispetti. ħalli għax-xemx fitluħa bħal finżula issibek tmelles riħ iġbarijiet ħalli il-qamar jilab mal-iżbula tal-qamħa li trid tmut biex trot ħajjiet kemmu sabiħ jekk jisbaħ bla ma jitlam jew jitlam bla mal-qalb bil-biża' tħabba kemmu sabiħ jekk tibqa' tibdil kewba se jsib il-porzajiet fuq mewġ sabaħ kemmu sabiħ li tibqa' tgħix sal-aħħar u l-aħħar jisfa' l-bib biex terġa' tibda kemmu sabiħ dal-kliem la darba nemmnu u nemmnu nafax lilu fan jaktib u nemmnu nafax lilu fan jaktib u nemmnu nafax lilu fan jaktib. Grazie.
حبيب